edinaw fil-Pjazza tal-Imqabba quddiem is-Soċjetà Santa Marija u l-Bandar Ġorġ Ħamsa. Aħna bħala soċjetà ilqajna l-istedina tal-President tar-Repubblika li ngħinu u nagħtu l-kontribuzzjonijiet tagħna fl-Istrina. Il-klabb tal-adolescenti organizza żewġ attivitajiet, inġabru l-fondi wkoll, u aħna bħala soċi u membri ta' din is-soċjetà qegħdin nittoppjaw dal-ammont din l-inizjattiva ta' l-Ice Bucket Challenge. Kif qed taraw niżla x-xita u ħanisfidaw l-elementi kollha u ħanamluha fil-fatt. Ħajibda minni. Sergio!